Id-Direttorat tal-Inġinerija fl-Isptar Mater Dei huwa l-bogħod mill-għajn iżda viċin il-qalb ta' dak kollu li jiġri kemm f'Mater Dei u anke fl-Isptar Ser Anthony Mamo. Min hawn taħt l-Isptar Mater Dei l-inġiniera, tekniċi u ħaddiema jissupplixxu l-element ewlieni li mingħajru ma jsir xejn, il-gassijiet mediċi. Il-provista ewlenija hija magħmula mill-ossiġenu li l-isptar jixtri mingħand kuntrattur lokali, l-oppju jiġi importat mill-Ingilterra. Il-ħażna prinċipali tinsab fit 3 kontenituri ta' tankijiet iddiżinjati apposta li għandhom kontenut ta' madwar 75,000 metru kubu u mbagħad is-sistema hija rinforzata minn sistemi oħra żgħar ta' manifolds biċ-ċilindri li qegħdin installati madwar l-isptar kollu. Hawnhekk għandna sistemi ta' manifolds differenti, ta' gases differenti, għandek is-sistema tal-ossiġnu li taqbad mas-sistema primarja tal-kontenituri kbar ta' barra, u mbagħad għandek sistemi oħra ta' gassijiet differenti li jintużaw l-applikazzjonijiet differenti. Għandek dawk li jintużaw l-operazzjonijiet, l-oppju ta' waqt l-operazzjonijiet, u mbagħad għandek l-oppju ieħor li jkun b'doża iktar dgħajfa li jintuża għall-ommijiet waqt it-tqala. Minn barra dawn il-gassijiet, id-Direttorat tal-Inġinerija fl-Isptar Mater Dei iħaddem sistemi ta' kumpressuri li jissupplixxu arja ta' kwalità medika li tintuża fuq għodda medika waqt l-operazzjonijiet. L-investiment ma jonqos, kif jispjega l-inġinier Mark Anthony Bonnici mill-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi. Investiment minnhom huwa fuq il-ħażna tal-ossiġnu biex dejjem inżidu l-prekawzjoni li għandna biżżejjed kontenut tal-ossiġnu ġewwa l-isptar, irdupjat il-ħażna, kif ukoll id-distribuzzjoni ġiet miżjuda biex żgur nassiguraw li l-gass jasal bil-pressjoni bżonn juża fl-isptar. L-ossiġenu jifforma l-parti l-kbira tal-provista ta' gassijiet mediċi użati fl-Isptar Mater Dei u Ser Anthony Mamo. B'kollox f'sena, il-pis totali ta' gassijiet mediċi użati bejn ossiġenu u l-oppju jiskorru 1,823,000 kilogramm.